Waqt l-inawgurazzjoni tal-ewwel Koperattiva Tat-Tonn Bejn Malta u ċ-Ċina, il-Prim Ministru Robert Abela nnota sens ta' innovazzjoni fis-settur tal-akwakultura biex in-negozju Malti jimraħ fis-swieq kbar fosthom iċ-Ċina. L-ewwel konsenja ta' tonn imkabbar f'Malta ċ-Ċina ġiet mgħoddija f'Settembru ta' din is-sena wara ħidma kbira sabiex jiġi assigurat li l-prodott Malti ikun konformi ma' standards Ewropej u internazzjonali flimkien ma' regoli ambjentali stabbiliti. Hawnhekk Dr. Abela nnota wkoll kif tnieda proċess simili ta' esportazzjoni b'rabta ma' prodotti oħra relatati mal-ħut. Fil-fatt dan jorbot perfettament mal-impenn tal-Gvern li jippromuovi ekonomija ċirkolari u jnaqqas kemm jista' il-ħela tal-ikel. Dr. Abela ċċenna dwar l-importanza ta' operat sostenibbli li l-Gvern jappoġġja bis-sħiħ. Il-Prim Ministru Robert Abela awgura li din is-sħubija bejn pajjiżna u ċ-Ċina irrappreżentata minn Malta Fish Farming u l-grupp Shandong Marine tkun ta' suċċess. Il-Prim Ministru temm jgħid kif din is-sħubija hija eżempju ta' kif bl-innovazzjoni nistgħu nkabru l-kummerċ u l-kooperazzjoni bejn pajjiżi differenti.